Jum biss wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat fetaħ uffiċjalment il-Forti Sant'Angelo b'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta, issa kien imiss lil pubbliku biex jara l-post. Dan fit tmiem il-ġimgħa differenti għal dawk li għandhom għall-qalbhom il-wirt kulturali ta' pajjiżna. Tmiem il-ġimgħa li fih wieħed jista' japprezza dan is-sit majestus bi prezz ridott ta' euro. Naħseb tkun ħasra jekk il-poplu kollu Malti ma jiġix jaraħ għax hi okkażjoni tad-deb li tiġi żżur post storiku bħal da. Jidher li r-restawr sar veru bil-aqal il għaliex jiena kont ġejt dan it-torri f'dan il-kastell snin ilu u qed nara bidla enormi minn kif nafu jien għalli kif inhu llum. Il-ġmilli għaw fil-forti tapprezza fl-istorja kemm hi sabiħa u x'teżor kbir għandhom il-Gżejjer Maltin. Issa ġobni immens, ma kontx qatt kont nimmaġina li kien daqshekk kbir li hawn fejn iddur daqshekk, anki fejn hawn l-screens fejn juruk jispjegawlek l-istorja, issa anki għat-tfal hija xi ħaġa iktar divertenti allura. Sissa ġobni ħafna. Very nice place. Bosta partijiet minn dan il-forti fl-aħħar snin għaddew minn proċess ta' restawr estensiv u issa jinsabu lesti għal kollox, bilan ewlieni jkun li jipprovdu esperjenza unika fil-qasam tal-wirt kulturali. Il-viżitaturi kellhom ukoll iċ-ċans li jesperjenzaw l-irwol kruċjali li kellu dan il-forti tul il-milja ta' żmien f'dik li d-difiża tal-Port il-Kbir u l-Gżejjer Maltin. Dan il-ftuħ tal-forti huwa wkoll ta' importanza matul din is-sena għax jimmarka l-450 sena mill-assedju l-kbir. Għal dan ir-restawr pajjiżna irnexxielu jikseb 13 miljun euro minn fondi Ewropej. Il-Forti Sant'Angelo se jkun miftuħ għall pubbliku anke nhar il-Ħadd bejn id-9 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar.